Tul il-jum ta' Sibt mill-baħar ittellaw żewġ ġisma bla ħajja. Kien l-ħabta ta' 2:10 ta' wara nofsinhar li f'Xatt it-Tiben iddaħħal il-katavru ta' mara li l-identità tagħha għadha mhix magħrufa. Il-katavru li ma kienx fi stat ta' dekompożizzjoni instab sforzi l-ħidma kollettiva tal-Pulizija u l-Forzi Armati ta' Malta. Kien is-Sibt filgħodu li Buaddas irrapporta lill-awtoritajiet li ra katavru fil-baħar fl-akwati tal-irdum ta' Haddingli. Il-Pulizija informaw lill-Forzi Armati bir-rapport li batu żewġ patrol boats fiż-żona indikata. Il-katavru ntlemaħ wara ftit sigħat u minnu fih bdiet ħidma biex jittella. Iktar kmieni matul il-jum il-qajjenza tella l-katavru ta' Malti ta' 53 sena residenti b'Riżebuġa. Il-Pulizija kienu informati bil-każ għal-ħabta ta' 6:15 tas-Sibt filgħodu. Minnu fih sejħet ambulanza żdar raġel ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Fuq il-katavru ma nstabu ebda sinjali ta' vjolenza għalkemm il-kawża tal-mewt għadha mhix magħrufa. Din għandha tkun stabbilita f'awtopsja li mistennija ssir nhar it-Tnejn. Biż-żewġ każi kien informat il-Maġistrat tal-Assa li ħatar diversi esperti biex jassistuh fl-inkjesta maġisterjali.